Prattiċi tal-gvern kienu mibdula biex jakkomodaw aħjar lil Norman Vella. Għal dan is-Segretarju Permanenti tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mario Kutajjar meta kien qiegħed jixed quddiem il-Kummissjoni għax-xogħlijiet. It-tliet tal-Kummissjoni komplet tisma' l-każ li fetaħ Vella li jaħdem fid-Dipartiment tal-Immigrazzjoni u eventwalment kien misluf lill-PBS. Il-każ fetħu kontra l-Prim Ministru u l-istess Mario Kutajjar. Vella qed jiddikjara li kien imġiel jirriżenja mill-PBS wara diskriminazzjoni politika fil-konfront tiegħu. Meta Kutajjar kien mitlub jispjega aħjar id-dikjarazzjoni tiegħu, huwa spjega kif filwaqt li s-soltu trasferiment bħal ta' Vella kien idum fis-seħħ 3 snin, f'dan il-każ tela għal 5 snin. Kutajjar qal li din id-deċiżjoni tieħdet bejn l-2011 u l-2012. L-avukat ta' Vella staqsa lil Kutajjar jekk qatt irċieva ordni biex waqqaf lil Norman Vella mill-PBS. Huwa qal li kien hemm rakkomandazzjoni mill-Ministeru għall-Intern għaliex Vella kien hemm aktar bżonnu fid-Dipartiment tal-Immigrazzjoni fl-Ajruport ta' Malta. Kutajjar ċaħat li xi darba ddiskuta dan kollu ma' Chief of Staff tal-Ministeru tal-Intern jew maċ-Chairman tal-PBS. L-Ispettur Sandro Camilleri preżenta kwerela fil-konfront tal-artikolista Defni Caruana Galizja, dan wara li ħassu mal-affamat b'artiklu fuq il-blog tagħha li fih jissemmaw, għalhekk talab lill pulizija tieħu passi kriminali kontrija. Fl-aħħar jiem passi simili tieħdu mill-Ministru għall-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi u martu Saj Mizzi. Barra minn hekk l-ispettur fetaħ ukoll kawża ta' libel fil-konfront ta' Caruana Galizja brabta ma' wieħed mill-aħħar artikli li kitbet fuqu fil-blog tagħha.